F'Mejju li ġej, il-Gvern se jdaħħal miżuri ġodda biex jassigura li kull apparat mediku li jintuża fl-isptarijiet Maltin fosthom fl-Isptar Mater Dei jagħti serħan il-moħħ lill-pazjenti u lit-tobba. Il-miżuri jkopru l-iskrutinju tal-produzzjoni ta' kull tamir mediku li jintuża fuq il-pazjenti bl-istess rigorożità li tintuża fuq il-mediċini infushom. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li dawn ir-regolamenti huma riżultat tax-xogħol li sartu lill-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea 3 snin ilu. Għallu waqt l-hemm regolamenti stretti ħafna għal-mediċini mhux l-istess għal tamir li jintuża f'ħidmet il-professjonisti tas-saħħa. L-awtorità illi għamel regolamenti biex mediċinali, mhux biss li persuna jieħu bħala mediċina imma anke illi juża tabib jew persuna pazjent fuq innifsu bħalma huma catheters, bħalma huma elastoplast, pereżempju, bħalma huma affarijiet oħrajn li jintużaw fuq il-pazjenti jgħaddu minn dal-proċess rigoruż daqskemm jgħaddu l-mediċini. Qal li dawn ir-regolamenti se jieħdlu fis-seħħ bis-saħħa ta' emendi fil-liġi dwar il-mediċini li se jistabbilixxu reati u pieni għoljin ħafna. Il-Ministru għas-Saħħa nnota li snin ilu kien hemm każ fejn pazjenti li kellhom breast implant mis-silikon kien qed issirilhom il-ħsara u rriżulta li ma kienx magħruf minn fejn oriġinaw. Dakinhar madwar l-Ewropa kollha bdejna nagħmlu dawn ir-regolamenti. Waqt il-Presidenza Maltija dawn ir-regolamenti daħlu fis-seħħ imma jibdu jgħoddu minn Mejju tas-sena li ġejja madwar l-Ewropa kollha minn Mejju ta' din is-sena. U allura aħna fil-Parlament Malti issa ddejna regolamenti biex inkunu l-linja ma' dawn ir-regolamenti madwar l-Ewropa kollha. Spjega li bil-liġi l-ġdida it-tamir mediku se jiġi regolat mill-Awtorità tal-Mediċini. Dan jfisser li l-pazjenti tagħna jkollhom iżjed serħan tal-moħħ mhux biss meta jieħdu mediċini imma anke meta jużaw tamir mediku, jfisser li l-professjonisti tagħna jistgħu jużaw dat tamir biżjed ċertezza u fuq kollox ifisser kura aħjar il-pazjenti Maltin u Awċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.